Sentiment pożittiv għal proposti mħabbra mill-Gvern fil-White Paper dwar l-użu responsabbli tal-kannabis fosthom mill-Laqda Relief. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-President ta' din l-Laqda li taħdem biex tippromuovi l-użu regolarizzat tal-kannabis saħaq kif dawn il-proposti jistgħu jieqfu l-laqgħat sospettużi bejn min jixtri u min ibih. Kburin ħafna bli sar li qed naraw fil-White Paper proposti tajbin ħafna, proposti li proponejna aħna wkoll li ħaduhom on board, allura ħafna bija. Dik tista' tkabbar id-dar hija waħda importanti ferm ukoll konna proponejna aħna wkoll. Hija xi ħaġa fej ma jkollokx toħroġ mid-dar biex tiddilja ma' nies forsi daqsxejn suspettużi biex takkwista l-prodott tiegħek. Fost il-bidliet ewlenin fil-White Paper hemm dik li adult li jinsab fil-possess ta' 7 grammi kannabis għall-użu esklusiv tiegħu ma jkun qed iwettaq l-ebda rejat. Ġie propost ukoll li kull abitazzjoni residenzjali tista' tkabbar sa massimu ta' 4 pjanti għall-istess abitanti u mhux għall-bejgħ. L-avukat Alex Sherry Herrera saħaq kif il-proposti mresqa mill-Gvern se jneħħu l-pis ta' kondotta mċabsa li għal bosta snin xi wħud ġarrew magħhom. Il-fatt li jistgħu jitneħħew tebat li hemm fuq il-kondotta ta' dak li jkun huwa punt huwa proposta essenzjali u tajjeb ħafna u dan ifisser li mhux biss individwi li forsi nqabdu fl-antik jew fil-passat b'ammonti minimi tal-kannabis iżda anke ħadd ieħor li forsi llum li fil-passat ikkommetta reat li llum m'għadux reat ukoll se jinħeles fil-verità mill-kalvarju li jrid jibqa' għaddej minnu jibqa' jġorr anke meta jmur japplika l-xogħlijiet u affarijiet hekk. Intant fi stqarrija l-Forum Żgħażagħ Laburisti qalli diġà impenja ruħu f'Settembru li għadda li jiddiskuti u jistudja dan is-suġġett u mistenni jħabbar xi proposti fi żmien li ġej. Il-Fera Żagħżugħa kompli tgħid li l-forum qed jagħti spazju biex iż-żgħażagħ ikomplu jgħinu fil-ħolqien ta' soċjetà ġusta, ġustizzja soċjali u jkunu katalisti tal-bidla.